Konna f'mal-ewwel daqqatajn ma kontx tarbija bħal oħrajn minflok żvantaġġ fi ksibna l-kuraġġ. Minkejja d-diffikultajiet għamilna miegħek leġubijiet tant inħobbuk ħajjetna lesti li natuk adulta sirt bla qatt ma kbirt. U nistaqsi biss kif min se jkun hemm meta nitlaq jien, min jista' jħobbok daqsi għajnuni dal-sibin neħħieħ ħankun moħħi mistrieħ. U mommok għaddejt ħafna snin nitħattu li imqajmin għaddew bil-mod iż-żmien deradu l-bod. Saħħti tajt u waħdi ngħid u nistaqsi spess kif min se jkun hemm meta nitlaq jien, min qatt se jħobbok daqsi kif se ntaffi dan l-uġieħ u nsibek raħin neħħieħ li se ssib min tista' taf tajt nistriħ fis-sliem bajnejja magħluqin. Dejjem dak il-sib min se jkun hemm meta nitlaq jien, min ngħidha bla ma rrid kemm nixtieq imqarsa dak iż-żmien ngħix moħħi mistrieħ. Ngħix moħħi mistrieħ.